Fuq il-pedana tax-xhieda tela jixed Kevin Brinkat li spjega li Woods kien taħ istruzzjonijiet biex jieħu l-karozza ta' Charlene Farrugia u jitfaħħa bormla. Ix-xut qal li hekk għamel u tellaħħa fl-inħawi tal-Verdala. John Paul Woods qed jiġi mixri li f'Novembru tal-2008 qatel lil Charlene Farrugia ta' 25 sena u li ħeba l-katafru tagħha. Il-fdajiet tal-Farrugia nsabu sentejn ilu f'daħla fis-sur fil-belt. Woods kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi u baqa' miżmum arrestat il-ħabs fejn qed jiskonta sentenza fuq serq. Il-qorti tal-appell ċaħdet it-talba tal-kopja Paul u Aleksandra Piskopo biex il-pulizija tirrilaxxa d-Dajsa Dimitra li kienet inżammet mill-uffiċjali tad-dwana fuq suspett li ntużat biex iddaħħal diesel bil-kontrabandu. Fid-deċiżjoni ngħatat mill-Prim Mħallef Market Kuti u ż-żewġ imħalfin Joseph Mikallef u Tonja Mallija ġiet ikkonfermata s-sentenza li kienet ingħatat fil-Prim Awla Ċivili fl-aħħar ta' Ottubru ta' 4 snin ilu. Il-kopja li kienet fin-negozju tas-sajt kienet argumentat li kienet liberata minn proċeduri kriminali dwar kontrabandu tal-fjuwil. Il-każ imur lura għall-2013 meta d-Dajsa Dimitra li kienet għadha kemm inxtat mill-Eġittu tneħħa diesel minnha biex suppost isiru xi tiswijiet. Hekk kif it-trak bid-diesel li kien fuq id-Dimitra kien fi triqtu biex jittieħed fuq dajs oħra, uffiċjal tad-dwana wafqu trak u bdew investigazzjonijiet fuq allegat kontrabandu tad-diesel. Il-qorti tal-appell qalet li fil-waqt li ma nstabux provi li l-appellant kellu l-intenzjoni li bih il-fjuwil bla dazzju, il-proċeduri kriminali fil-konfront tal-kaptan tal-lanċa għadhom pendenti. Karl Buġeja weħel 14 xahar ħabs sospiżi għal sentej wara nsab ħati li darab gravi lil Stephen Sultana. Buġeja ġie akkużat li f'Lulju ta' 3 snin ilu darab lil Stephen Sultana wara li niżel għalih mill-karozza tiegħu fl-imsida. Sultana xedt li dakinhar u kien sejħu r-rotta lejn l-skate park x'inġi xi ħadd jisuq karozza b'veloċità qawwija u qasam qudiemu. Huwa spjega li kien hawn li hu tebteb id-dawl tal-vettura u l-vettura ta' qudiemu bdiet issuq il qudiem u żammet brejk f'daqqa qudiemu f'nofs ta' triq. Sultana kompla jgħid li x'kien f'dan il-punt li l-akkużat ħareġ mill-karozza u ta' daqqa ta' pon u daqqa ta' siq lill-vettura tiegħu. Sultana xed ukoll li Buġeja ta' żewġ daqqiet u tefgħu mal-art.